Min fej nibtetek din is-sens ta' ġustizzja soċjali? Tipo, il-ġenituri tiegħek hekk rawmuk fiha? Missieri għal jaffillu kim bniedem li jibża li jiena imqarnajt xi ħaġa jew hekk kien kollu kien jafżani u dik kienet qis aktar timmotivani biex nagħmel l-affarijiet għax meta tkun għadek żgħir. Biex ommi ġifieri ommi mara li kienet taħdem id-dar u għażil litterata, però kienet tajt affarijiet filosofiċi, per eżempju, kien konna jidela hija, Simon, li biss. Tal-ħuk? Hija, għandi żewġ ħuti, tlieta, tifla u żewġ tsubien. Hija, sena u nofsi żgħar minni, ħadli l-flok. U l-mama kienet tajt. Dak il-flok huwa ta' min għandu bżonnu. Meta kbirt u studijat il-Karl Marx, dak jgħid from each according to his ability to each according to his need. Eżatt kif kienet tajt ommi. Ommi, per eżempju, kella sens ta' ġustizzja, per eżempju, konna niġġieldu, kienet tagħmel trajfil, konna niġġieldu. Għax kienet tagħmel lil-Simon iktar minni, jew lil-Joey iktar minni, u ma trid dix kienet qalet li tagħmel u għamlitha kienet illi wieħed iqassam it-trajfil u li ieħor jażel. Demokratika ħafna l-affari. Jien ma mitjer l-istess u kienet għat ma kelli flok l-istess bħalek. Simili ħafna. Inti kienet ġibilkom it-tfal l-oħra. Nafu l-istorja ta' Franza. U l-istess ekdi tal-flok u ek. Ekku li inti titgħallem illi fil-ħajja vera dawk l-affarijiet huma ta' min għandu bżonn. Jien inħossni gilti ħafna li għandi affarijiet żejda. Għax jien nemmen ma jien ipokrita li nemmen u ma namiliex, li iż-żejjed li għanna huwa misruq mill-fqir. Ma nafx istra, jibsa dik. Ma tantx nistija nirrasel jamma l-white guilt tiegħi l-lejla. Però jiena naħseb li l-kulċetti marxisti x'kienet? Xattala waħd. Sidġu, sorry. Il-konċett tal-Marxizmu naraħ japplika fi gruppi żgħar, fil-family units, f'ċertu komunitajiet, fil-kibbutz, dik ix-xorta ta' arranġamenti. U mbagħad meta minkejja l-ispeċ ta' l-idea sabiħa isu dejjem jiġi użurpat minn xi despota li jgħid isma' kulħadd ugwali ħliffa kien jien, ġifieri. Ġifieri natura tal-bniedem. Tradew is-soċjaliżmu, tradew in-nies li suppost mexxew, tradew. Li jiena u għalhekk il-kapitaliżmu rebaħ ma' il-biċċa xogħol. Ġalli nemmen l-ispeċ ta' mux għassaċ tradiħ, fil-sens li Stalin tradiħ saċertu punt il-komunizmu, pero fil-verità għalija li tajdik il-ħagġa li il-komunizmu fil-kuntest tal-bniedem ma jaħdimx, għax dejjem ħajkun hemm minnu spiex naqra iktar shrewd, naqra iktar kapaċi joħloq networks, ħafna iktar kapaċi jinnegozja l-poter. Ma jaħdimx skont, ġifieri per eżempju Malta, kieku vera għandna gvern li jrid li ikun hawn ix-xelluk, il-politika xellugija, jagħti importanza per eżempju lill-kooperattivi. Kooperattiva tfisser illi grupp ta' nies jingħaqdu flimkien, per eżempju intom hawnhekk, tagħmlu kooperattiva tat-television u tal-podcasts. Sewa. Issa, l-ewwel nett il-gvern għandu jagħti fil-fatt imma jagħti iżjed inċentivi. Per eżempju, l-ewwel 5 snin ma tħallsux taxxa. It-tieni li jagħti flus biex tixxu l-apparat, eċetera. U t-tielet, kulħadd jieħu l-paga li ħaqqu. Jiġifieri inti għax preżentatur u gustus u da kollu, tieħu paga iktar mill-wejża li għatem, ma nafx eżatt jagħmel. Jiġifieri il-pagi jkunu il-manager kollu paga. Però mbagħad il-lieħ jinqasam bejn kulħadd l-istess. Kunċett interessanti ħafna li tista' tiġri. U inti allura taħdem mela hekk jiena dak li naħsel il-post. U jiena general manager fl-aħħar tas-sena meta jiġu bid-dividends jgħidulhom, kulħadd jieħu l-istess qliq. Jidher li qabel ma tlaqt mill-Laven Malta,
kienu għat jaħdmu biex jaħdmu ekke, Chris u Dave. Nimmaġina li kien hemm din jista' ix-xorta ta' x'ismu. Ġifieri hawn sistemi qed tifhem li jistgħu jaħdmu mhux. Eżatt, ma jien mhux naħseb li fl-arja jaħdmu, dawn. le, ma jien naħseb li jaħdmu u hekk mhux qegħdin xidbut ħafna minn dal-arranġamenti fil-verità. Però naħseb li dawn l-affarijiet jaħdmu fuq skala żgħira mbagħad meta jibdew jiġu elaborati, jibdew jitlu ħafna iktar nies u hekk. Il-prinċipju x'inhu? Illi dak li jaħser il-post, u l-general manager u dak li qed jagħmilha ta' skrivan, u dak li qed jirrispondi t-telefon, u dik li qed tmexxi kollox. Dawk, finalment, kollha importanti indaqs, mhumiex l-istess, imma huma ndaqs. Għax mingħajr dak li qed jirrispondi t-telefon m'hemmx dik li qed tmexxi Naqblu xieġri bit-telefonati. li kien hemm ukoll meta kont f'daw xorta ta' arranġamenti li kultant jibdew jimtu ċertu riżentimenti mela jiena u l-wejza bqajna u hekk sa tlieta ta' filgħodu Qed titħallas biex ismu. Qed titħallas inti qed titħallas iktar minn dak li telaq li d-dar. Le, inti qed tieħu flus ta' dak li qed tagħmel. Dik hija l-kooperattiva u wara li jifdal il-qlieħ li jinqasam ugwali bejn kulħadd. Dejjem ħajkun hemm ċertu kwalità ta' lobbying għax imbagħad jiena l-wejza nkunu rridu l-overtime li jitħallas bid-darba u nofs, ma jkun bad ħajnħallsu bid-darba u nofs dak ħajqala mill-qlieħ. Mbagħad l-iskrivani għalli xiżżob mhux int bqajt hemmhekk sassatejta. Dejjem ħajdħol dal-element tal-bniedem. Hemm il-bniedem ġifieri x'qed taħseb. Hemm is-sofistikazzjoni. Se jkunu kollha bil-ġbien aħu kulħadd Ekku. kuntent u ferħan.